Tajb, ħanaqraw l-istorja tal-twelid ta' Ġesu f'Luqa 2 u nibdew minn vers 1 sa 20. L-istorja li prattikament hija parti mill-kultura tagħna mhux vera u mill-kultura Ewropea, però naħseb taqblu miegħi li ħafna nies li għalkemm semgħu l-istorja ma laqgħuhiex, ma ħadnuhiex fi qlubhom u allura għajla tiswilhom. Luqa 2 vers 1. U ġara f'dak il-jiem illi ħareġ digriet mingħand Ċesari Awgustu li d-dinja kollha għandha tinkiteb. Ħareġ dan iċ-ċensiment. U dil-kitba saret l-ewwel darba meta kien Kirinu gvernatur tas-Sirja u kollha marru jinkitbu kull wieħed f'beltu. U tala Ġusepp ukoll mill-Galilija mill-belt ta' Nazaret fil-Ludija fil-belt ta' David li jisimha Betlehem. Billi hu kien mid-dar u mill-familja ta' David biex jinkiteb ma' Marija l-arusa tiegħu li kienet ila. U ġara meta kien hemm li qal ilha iż-żmien biex teħles. U wildet l-ewwel tifel tagħha u fisqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm wisa għalihom fil-lukanda. U kien hemm fl-istess naħa xi raja qegħdin fl-għeliq jassu bil-lejl l-imrieħel tagħhom. Wara l-anġlu tal-mulej ġie fuqhom u l-glorja tal-mulej iddiet madwarhom. U qabadhom biża' kbir. U qalilhom l-anġlu la tibżawx għax ara nġibilkom aħbarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkunu għal poplu kollu. Għax tweldilkom illum fil-belt ta' David Salvatur li hu Kristu il-Mulej. U dan ikun elm jew sinjal għalikom intom ssibu tarbija infisqija minn duda f'maxtura. U minnu fih kien hemm mal-anġlu kotra ta' tajja tas-sema ifaħru l-Alla u jgħidu glorja l-Alla fl-aktar oli u fuq l-art sliem rieda tajba lejn il-bnedmin. U ġara meta l-anġli telqu minn ħdejhom għal ġo-sema, il-raja bdew jgħidu l-xulxin ħammorru issa sa Betlehem u naraw dil-ħaġa l-ġrat u lil-mulej għarrafna. U ġew bil-għaġla u sabu l-Marija u l-Ġusepp u t-tarbija minn duda fil-maxtura. Ma li rawa ħabbru l-kliem li intqalilhom fuq dik it-tarbija. Daw kollha li semawh staġbu b'dak il-ħwejjeġ li qalulhom ir-raja. Imma Marija kienet iżżomm da kollu u taħseb fuqu f'qalba. U r-raja reġgħu lura jigglorifikaw u jfaħru l-Alla. Għal-ħwejjeġ kollha li semgħu raw bħalma intqalilhom. Amen. Mela xi daqs 1000 sena ilu wieħed mill-studjużi kbar ta' dakinhar kienu għad il-Medjuevu ġifieri. Kiteb ktieb illi semmih Cur Deus Homo. Dakinhar kien jikbu bil-Latin, ma għandna ħafna drabi nikbu bl-Ingliż. Anselmu ta' Canterbury rifletta ħafna fuq dan il-fatt illi għadna kif rajna l-ġrajja, l-istorja dal-għodu kif ħallilna l-Evanġelista Luqa u saqsa l-mistoqsija kbira ħalli xalla sar bniedem. Cur Deus Homo, ħalli xalla sar bniedem. U tajjeb illi aħna għalkemm forsi it-tweġiba nafuha, forsi anke jirnexxina infandu aktar x'kienet il-missjoni u għaliex kien bżonn jus illi Alla libel isir bniedem bħalna. Anselmu fatti hawnhekk fit-title tal-ktib tiegħu Cur Deus Homo assuma li Ġesu Alla. Ma kienx hemm dibattitu, ma kienx hemm dubju għaliex Alla sar bniedem. Ġifieri dik diġà ħada bħala xi ħaġa fatt. Però nixtieqkom illi nurikom illi iva. It-tarbija li Marija weldet fil-waqt illi hu bniedem vera f'kull sens. U allura Ġesu tarbija kien ħammeġ il-ħarqa, kien jibki, kien tisqih il-ħalib u dar affarijiet kollha. Bħal kull tarbija umana oħra. Fatti Luqa jgħidilna li mbagħad kiber Ġesu u tgħallem
u kiber mentalment u fiżikament fil-grazzja mal-Alla u mal-bnedmin. Ġifieri l-umanità ta' Ġesu għalkemm kien hemm xi wħud li ddubitawha, aħna tant nassumuha li forsi ninsew li Ġesu kien u għadu bnieda bħalna. Il-tfixkil jidħol u n-nuqqas ta' fidi tintwera meta ngħidu li Ġesu hu attwalment Alla Etern. Alla Etern. L-anġli meta taw l-ewwel aħbar ir-raja sempliċi li kienu għall-affarijiet tagħhom qegħdin jassu il-merħla tagħhom bil-lejl, l-anġlu mar fuqhom u għallilhom la tibżawx għax ara se nġibilkom ħabarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkunu għal poplu kollu, għax illum tweldilkom fil-belt ta' David u ħajjajt eżattament min hu dak li twieled. Tweldilkom Salvatur li hu Kristu l-Mulej. Tweldilkom Salvatur li hu Kristu l-Mulej. Kristu huwa l-Messija, il-midluk tal-Alla, però jgħid ukoll li huwa il-Mulej, il-Kurjos. Tiftakru għad il-kelma Kurjos. Li huwa t-titolu suprem ta' Alla l-imbierek. U fatt li se jaħlu Salvatur, li għalek twieled biex ikun Salvatur ta' kif se naraw aktar quddiem, però kif l-anġlu annunzja din l-aħbar tajba, dawk li huma intiżi fl-iskrittura mill-ewwel jintebħu. Il-fatt li għalilhom tweldilkom Salvatur, espert fil-Bibbja dakinhar, forsi mhux ir-raja, imma isimgħu x'jgħid f'Iżajija pereżempju 43 vers 10. Fejn Alla qed jitkellem jgħid intom ix-xhieda tiegħi jgħid il-Mulej u l-qaddej tiegħi li naħtart biex tarfu temnuni u tifhmu li jien Jaħwe. Qabli ebda Alla ma ssawwar u lanqas ħadd ma jkun hemm warajja. Mela Alla jgħid li hu Alla suprem li la għandu bidu u laqqas għandu tmiem u Alla minn dejjem u jibqa' għal dejjem Alla. U fil-frattemp mu ħajkun hemm ebda Alla ieħor li se jiggradwa bħala Alla jew se jsir Alla. Alla deċiżivament qed jgħid Alla wieħed mill-bidu sa tmiem, minn eternità sa eternità. Jien iva jien il-Mulej. U għajri jew ħliefi m'hemmx Salvatur. Qed tifhmu għadin? Ħliefi m'hemmx Salvatur. Meta l-anġlu qal lir-raj li tweldilkom Salvatur, u Salvatur kif naraw mbagħad mill-bqija tal-Vanġelu ta' Luqa, Salvatur li ħlisna mid-dnub. Salvatur li ħlisna mill-ħakma tax-xitan. Salvatur li ħlisna mill-pwieni u mill-kastik tal-infern. Dan huwa Salvatur illi Alla qed jitkellem dwaru nnifsu li huwa Salvatur. Mela l-anġlu qiegħed jgħid ċaru tont illi Ġesu huwa Jaħwe. Huwa Salvatur il-ħliefu m'hemmx ieħor. U fatt il-Pawlu b'raġunament simili fl-ittra tiegħu lill-Filippin jinkoraġġina biex inkunu umli bħalma Ġesu wera lu nnifsu umli. U stess qal jiena umli u ġwejjed f'qalbi. Fatti il-fatt li huwa Alla u mexa fostna jagħmel il-ġid u jgħin u l-bqija. Pawlu qed jgħidilna ħarsu lejh għaliex hu li kien fis-sura tal-Alla Filippin 2 vers 6. Għalkemm kien fis-sura tal-Alla ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. Iżda meta ngħidu fis-sura tal-Alla, kemm hemm possibbiltajiet? Jew fis-sura tal-Alla, jew fis-sura ta' bniedem, jew fis-sura ta' anġlu, jew fis-sura ta' annimal. Ma sibx li hemm għażliet aktar. Tajjeb? Il-fatt li inti fis-sura jien fis-sura tal-Alla dik hija da'wa. Fis-sura ta' annimal ma naħsibx.
jifissruha ta' bniedem. Għaliex? Għax jien bniedem. Hija daqshekk sempliċi. Tajjeb? Il-natura tagħna, l-identità vera tagħna tingħaraf mis-sura tagħna. Alright? Ġesu għalkemm kien fis-sura tal-Alla, ma qisix bħala ħaġa mis-sura li jkun daqs Alla, iżda xejn li hu nnifsu. Hawnhekk naraw l-umiljazzjoni ta' Kristu. Illi batta li hu nnifsu fis-sens meta sar bniedem u allura tarbija dgħajfa, dipendenti minn omma. Tajjeb? Hemmhekk xejn li hu nnifsu uħa fuq is-sura tal-sir. U kien magħmul fi xbija tal-bnedmin. Sura xbija huma kliem bażikament ifisser l-istess. Ġesu kien magħmul fi xbija tal-bnedmin. Qed jgħid li kien bniedem, vera? Fatt in-nies kemm il-darba kien jgħidulu int bniedem qed tagħmel hekk nifsek daqs Alla. Kemm il-darba kien indirizzat bħala bniedem. Int bniedem qasal 50 sena qalulu u tajt illi taf l-Abraham, rajt l-Abraham. Tajjeb? Mela, innotaw Ġesu fis-sura tal-Alla imma issa nstab fil-xbija jew fis-sura ta' bnedmin. Wara li minn barra nstab bħala bniedem, il għaliex esternament, fiżikament, minn nies li rawh u ltaqgħu miegħu, faċilment kienu jikkonkludu dan huwa bniedem. Dan huwa bniedem li kien jgħejja, jiekol, jorqod, saħansitra imut bħalma nagħmlu aħna. Tajjeb? Ma wara li mbarra nstab bħala bniedem u milja lu nnifsu saru bidjenti sal-mewt, anzi sal-mewt fuq saret mhux sempliċement mewta normali kif nixtiequ li aħna mutu fuq sodda mdawrin bl-eżis tagħna. X'hemm minn dan? L-umiljazzjoni ta' Kristu messet il-qiegħ li kienet mewta ta' għaru każa, mewta s-saħtjata fuq salib. Għalhekk kallu li wis u taħ l-isem li fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu tiltewa kull irkoppa fis-sema, fl-art, taħt l-art. Kull sin jistqar Ġesu Kristu għal-mulej, għal-glu tal-Missier. Pawlu qed jagħtina l-istorja kollha tas-salvazzjoni tagħna. Tibda minn Alla li ben illi dbaxxa biex jollina miegħu fil-glorja tas-smawiet. Tantu hekk illi meta aħna inwieġbu għal din għadha l-intervent Alla, aħna naslu biex nillu l-irkoppa quddiemu biex nagħtuh qima. Meta f'Iżajija wkoll jgħid Alla Jahwe jgħid quddiemi kull irkoppa għad tmil. Konferma oħra illi it-tarbija ta' Nazaret, it-tarbija ta' Betlehem hija attwalment Alla nnifsu. Issa qabel ma ninvestigaw għaliex allura Alla kellu bżonn isir bniedem, ma setax isalvana billi jibqa' Alla huwa omnipotenti, Alla kapaċi jagħmel kollox. Għalfejn nemnu fl-inkarnazzjoni. Jiġifieri illi Alla ħa karne fuq innifsu, ħa laħam fuq innifsu. Ġisem bruħ raġonevoli, bniedem perfett. Għaliex? Qabel ma ninvestigaw nixtieq nurikom bliema awtorità ġie Ġesu. Il-fatt li Ġesu ġie u tkellem dwar il-missjoni tiegħu kemm il-darba għalfejn ġie fostna f'din id-dinja. Nixtieq insaqsi bliema awtorità ġie. Il għaliex kif tafu fid-dinja tagħna u llum nasib jiena sirna konxi aktar minn qatt qabel, m'għadniex iżolati, Malta iżolata naħsbu li Malta hija d-dinja, illum iftaħna. U nafu x'hemm fuq il-5 kontinenti u nafu x'qed jiġri, diversi reliġjonijiet u ideoloġiji u filosofiji differenti. Tajjeb, għalhekk importanti li ngħidu bliema awtorità ġie il għaliex ħafna reliġjonijiet inbdew minn nies li fettlilhom, li rawa li forsi tkun xi ħaġa tajba illi bdew reliġjon. Tajjeb? Però jiena ngħid bliema awtorità għamlu din il-ħaġa. Bliema awtorità. Araw daqsxejn differenza enormi, differenza unika bejn Ġesu fuq naħa u il-fundaturi tar reliġjonijiet oħra li nasejħilhom imposturi
kif għamel Ġesu Kristu mhix qed inkun preġudikat jew mhux qed inkun nonqos mill-imħabba, Ġesu sejħilhom briganti u ħallelin imposturi. U għalhekk importanti illi d-tarbija li twildet u sar tfajjel u fil-milja ta' żmien ħareġ u pried kassalt Natalla u preżenta l nifsu bħala sultan, tajb nkunu nafu illi mhux sultan illi ħataf għalih innifsu awtorità. Ma dik l-awtorità ingħatatu mill-missier. F'dan sens Ġesu huwa uniku. F'dan sens Ġesu huwa totalment differenti mill-bqija. Għaliex Ġesu ġie mibgħut mill-missier. L-oħrajn batu nfushom, l-oħrajn ġrew meta ħadd ma qabbedhom jiġru. U dik hija naħseb jiena kwistjoni importanti. F'waħda mill kontroversi li Ġesu kellu mal-Lut fi Ġwanni 5 vers 43 Ġesu jgħidilhom jiena ġejt f'isem missieri u ma tilqawniex. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu il-dan tilqawh. U dik propjament li ġara. Kemm kien hemm profeti folots f'Iżrael? U x'merħba nagħtalhom fixħulhom it-tapit l-aħmar lill-profeti folots. Marru f'isimhom, tkellmu f'isimhom, qalu li għandhom ħolma imma f'intawha huma. U Ġesu qal, il-dawn tilqawhom imma jekk jien li ġejt f'isem missieri, intom ma tilqawniex. U dik hija l-problema li għandna qudiemna. Alla bat il-libnu. Batu bis-siġil tiegħu. Batu bl-approvazzjoni tiegħu u aħna ma lqajniex. Għaliex? Għax il-qalb tal-bniedem hija mudlama u avversiva għal Alla. U apparti mill-grazzja tiegħu, Ġesu jibqa' mhuwiex magħruf. Ġiefeħ wejġu niesu ma laqgħux. Il-każ jibqa' joħroġ aktar u aktar ċar fi Ġwanni 7 vers 120. Fejn Ġesu imbagħad għajat fit-tempju u jgħallem billi qal li tafuni u tafu mnejn jien. U jien ma ġejtx minn innifsi. Iżda dak li batni u tassew. U intom ma tafuħx. Il-dawn il-salt reliġjużi Lut, illi kien jidrilhom li huma ulied Abraham, illi huma ċirkonċiżi u l-ġentili l-oħra huma klieb, u aħna l-krema tal-krema, Ġesu qed jgħidilhom intom il-dak li batni lil Alla l-Missier ma tafuħx. U batni, intom tirrikonoxxuni, per Ġesu jgħid imma jien nafu għax ġej minn għandu u hu batni. Diskors li ovvjament ma niżlilhomx qasel għax jgħidilhom li hawnhekk jgħidilna li hawnhekk imbagħad fiċċew li jarrestawh imma ħadd ma metti deħ fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Ġesu kien xifhom. Kienu lesti li jilqgħu kull ċarlatan, kull buffu li jivvinta messaġġ u hu mibgħut mill-missier ma laqgħux. Jerġa' kapitlu 8 ma l-istess nies bażikament. Ma l-istess nies wara li Ġesu għajet u qal jien huwa d-dawl tad-dinja u allura qed jgħidilna min hu spiritualment bħalma ħna għandna bżonn ix-xemx għandna bżonn il-Ġesu spiritualment. Altrimenti id-ruħ tagħna tibqa' fid-dlam. Jien huwa d-dawl tad-dinja mi jimxi warajja ma jimxiex fid-dlam. Qabżu qalulu int hija tixed għalik innifsek. Ix-xhieda tiegħek ma tiswiex. U f'ċertu sens jekk jiena ħanoqgħod ngħid u ġebbet il-pensijiet tiegħi u nuri minn jiena, però għandna ta' kif Ġesu weġibhom u qalilhom għalkemm jien nixed għalija nnifsi x-xhieda tiegħi tiswa. Għax naf mnejn ġejt u fejn sejjer. Iżda intom ma tafux, ma tistgħux tgħidu mnejn ġej jew fejn sejjer. Aktar kmieni Ġesu qalilhom u irrefera għal ħafna aktar xhieda barra x-xhieda tiegħu innifsu. Tkellem dwar xhieda ta' Ġwan il-Battista, il-prekursur tiegħu, illi Alla bagħtu biex jintroduċih lill-Iżrael. Tkellem dwar il-mirakli tiegħu stess bħala konferma illi hu mibgħut minn hawn Nikodemu għaraf dan u qallu Rabbi, Alla aħna nafu illi inti mgħallem ġej minn Alla x'ħadd ma jagħmel dawn il-mirakli tagħmel int jekk Alla ma jkunx miegħu. Ġifieri anke nies li ma kinux jemmnu imma għall-inqas
użaw il-merħta magħhom kienu jafu li Ġesu huwa għallim ikkonfermat minn Alla. Ġesu semma wkoll il-xhieda tal-Iskrittura, għallhom intom tistudjaw l-Iskrittura għax taħsbu f'jandkom il-ħajta dejjem, l-Iskrittura stess tagħti xhieda tiegħi. Ġesu wkoll irrefera għax-xhieda tal-Alla l-Missier. Meta tagħmel pereżempju, instema' leħem mis-sema jgħid dan u ibni il-maħbub li fih ruħi titaxxaq. Ġesu jsemmi wkoll ix-xhieda ta' Mosè. Huma kienu jiftaħru aħna dix-xhieda ta' Mosè. Aħna dix-xhieda ta' Mosè. Aħna lilu nafu. Ma nafux minn fejn lajt. Ġesu għalilhom Mosè. Kieku temnu l-Mosè, temnu lilu wkoll għax Mosè kiteb dwari. Mosè kiteb dwari. Ħabbar il-jiem meta Alla kellu jibgħat profeta akbar minn Mosè nnifsu. Iva, Ġesu ġie allura bl-awtorità tal-Alla. U dan il-fatt, jekk aħna nifhmuh, tajjeb il-fidi tagħna fih. Naħseb jiena tniżżel aktar u aktar eruq l-isfel. Il għaliex kwalunkwe fondatur tar-reliġjon, Maomettu, Lao Tse, Konfuċju, semmi kemm trid. Dawn tkellmu bl-awtorità tagħhom infushom. Ġesu ġie mibgħut mill-Missier u qal il-kliem ngħidilkom mhux kliemi huwa l-kliem tal-Missier li bagħtni. Ġwanni 8 vers 42 Ġesu jgħid ukoll kieku Alla kien missierkom kontu tħobbuni. Għax jien mingħand Alla ħriġt u ġejt, lanqas ma ġejt minn rajja, ma ġejtx bħalli kieku jiena tajt promozzjoni nnifsi, ma ġejtx minn rajja, imma hu bagħtni. Mela, l-istorja li bdiet dak il-lejl meta Marija weldet l-ewwel imwieled tagħha u fisqietu u poġġietu fil-maxtura ma kienx hemm post din lukanda. Kien ikun speċi ta' inn fejn wieħed vjaġġatur seta' jgħaddi l-lejl u allura kellhom jiqdew, probabbilment kien xi qar, mħaffer, ranġat, ġifieri fejn jżommu l-bejjem. Il-kwistjoni tibqa' għalfejn Ġesu, għalfejn Alla liben kien meħtieġ li jinżel mis-sema u jagħmar fostna. Ġwanni meta rrifletta fuq dan b'sens ta' meravilja jgħid l-ewwel jgħid fil-bidu kien il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. U l-kelma sa' Alla u għamar fostna, warra rajna l-glorja tiegħu. Glorja bħal tal-liba waħdina għat il-Missier mimli grazzja u verità. L-ewwel ħaġa, għalfejn ġie Ġesu fid-dinja, ħa nisimgħu minn fomu stess. Minn fomu stess. Ġesu ħejdilna għalfejn ma ġiex l-ewwel ħaġa. Għadin importanti. Fil-pridka tiegħu fuq il-muntanja, Ġesu jiċċaralna xi ħaġa importantissima meta jgħidilna taħsbux li ġejt biex neqret il-liġi u l-profeti. Jien ma ġejtx biex neqret imma ġejt biex inwettaq. Mela, il-liġi u l-profeti Ġesu qed jgħid kienu u jibqgħu. U jibqgħu. Jiġifieri jekk kien ħażin għal David illi jagħmel l-adulterju, Ġesu qal dik il-ħaġa ħatibqa'. Jekk kien ħażin għal Abraham illi gideb dwar martu, il-gideb jibqa' ħażin. Jekk kien ħażin għal Kajin illi jobgħod joqtol il-ħuħ, il-qtil għadu ħażin. Il-liġi ta' Alla tirrifletti l-karattru ta' Alla. Ġesu qal jien ma ġejtx biex naħħi l-liġi. Ġejt biex iwettaq f'liema sens? Fis-sens li hu nnifsu l-uniku wieħed fl-istorja tal-umanità illi qobda lil Alla mill-bidu sa tmiem perfettament mill-qalb mingħajr qatt ma xellef diffru mal-liġi tal-Alla. Ġesu wettaqa l-liġi f'dak is-sens, onora, obdija. Imma wkoll ħafu nnifsu il-kastik tal-liġi miksura. Miksura minna, però tabba bil-ħtija u nnifsu fuq is-salib. Mela Ġesu ġie iva biex iwettaq il-liġi, sabiex il-liġi ma tkunx kapaċi tixlina aktar
bħala nies diżubbidjenti, tajjeb, u allura ħaqna l-kastik illa Ġesu wetta fuq innifsu. It-tieni raġuni għala Ġesu ġie biex ġie u sar bniedem bħalna. Ġesu ġie biex jinawgura s-saltna talla. Jinawgura s-saltna talla, saltna ta' ġustizzja, ta' sliem, ta' ferħ, saltna komposta minn nies li jirrikonoxxuh. Nies impenjati għalih. Nies illi għalihom l-eżistenza kollha tagħhom tirrivolvi dwar Ġesu. Il-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħhom. Iżajja ħabbru bħala il-prinċep ta' sliem. Ara, ingħatalna iben tweldilna tifel u jsemmuh Alla kbir, el-kbor, Alla kbir, il-prinċep ta' sliem. Per Ġesu, b'mod kurjuż u forsi daqsxejn ukoll provokanti, jgħid jiena ma ġejtx biex inġib is-sliem fuq l-art. F'liema sens. Mhux qed ikideb il-Iżajja ċertament li le. Ħanaqraw kif jgħidha f'Mattew 10 l-ewwel ħaġa. Mattew 10 vers 43. La taħsbux li ġejt biex inġib il-paċi fuq l-art. Ma ġejtx biex inġib il-paċi iżda sejf. U s-sejf jiddividi, jissepara. Għax ġejt nifred bniedem minn missieru, l-bint minn omma, il-kenna minn ħmieta u l-dewwa ta' bniedem ikunu nies ta' daru stess. Il-lealtà li Ġesu jitlob mid-dixxipli tiegħu hija lealtà għandha tkun lealtà tant determinattiva illi akkost li tiksera ma' missierek minħabba il-fiduċja tiegħek f'Ġesu u minħabba d-determinazzjoni tiegħek li tobdieħu tonoraħ fil-ħajja tiegħek, akkost li jkollok xi tibqa' ieħor, ir-raġunament tiegħek ħajt imbasta ninsab f'relazzjoni tajba ma' Ġesu Kristu. Dak is-sena Ġesu ġie biex jifred appuntu biex joħloq dil komunità ġdida illi tingħaraf. Mhux kollox fil-gris u kollox jgħaddi u kulħadd tajjeb, kulħadd għandu raġun. U nilqgħu l xulxin u nagħmlu reliġjon universali u nħabbu flimkien. Le, Ġesu qed jgħid ġej biex nifred. Infatti fil-Luqa 12, Luqa il-verżjoni tiegħu hija wkoll qawwija. Fejn jgħid Luqa 12 vers 49 jgħid nar ġejt nitfa' fl-art u xi rrid iżjed jekk diġà qabad. Iżda jiena għandi magħmudija biex nitgħammed biha u kemm jiena mdejjaq sakemm isseħħ. Taħsbu intom li ġejt inġib is-sliem fuq l-art? Le ngħidilkom iżda aktarx il-firda. Għax minn issa l-qudiem ikun hemm 5 f'dar waħda mifrudin, 3 kontra 2, 2 kontra 3, għall-missier mifrud kontra l-iben u l-bija. Fatti Ġesu jgħid li min iħobb il-missier u l-ommu aktar minni. Mhux denju li kun tiegħi. Għalfejn ġie Ġesu ġie biex joħloq u jkabbar u jsedda u jtemm is-saltna talla. Nies illi lesti, illi għavolja jsofru, u għavolja jbadu, u għavolja jkunu ikkalpestati u majra, u marba fil-ġemp mis-soċjetà, lesti li jagħtu qima lill-Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Raġuni oħra, għalfejn ġie Ġesu fid-dinja, għalfejn der fostna, biex jesprimi imħabtu lejna. Ġesu darba xebba li nifsu bħala raj u aħna n-naġ tiegħu. Naġa hija bażikament annimal stupidu. Annimal stupidu li jekk bla raj jew ħadd tiffonda minn fuq xi sisa isfel, ħajqbad għall-lupu. Naġa ma tfendix waħedha. U Ġesu qal tkellem dwar nifsu bħala ir-raj. Imma tikkabel fi Ġwanni 10 vers 8 jgħid illi dawk kollha li ġew qabli huma ħallelin u briganti iżda n-naċ ma semgħuhomx. Jien huwa l-bib, il-bib tal-maqjel, right? Qabel ma jgħid jien huwa r-raj tajjeb qed penġilna tajjeb nies li huma ġewwa, nies li huma barra, nies li huma salvati, nies li huma mitlufa. In-nies salvati kif isalvaw jien huwa l-bib jekk wieħed jidħol minni
isalva u jidħol joħroġ u jsib il-mera. Għal darb'oħra Ġesu huwa esklusiv. Jien huwa l-ġenwin, l-oħrajn mhumiex, huma folots. Dawk li ġew qabli huma ħallelin u briganti. Fġieħ is-sewwa ġifieri, meta aħna bimħabba li n-nies ngħidulhom mhux kwalunkwe reliġjon tgħaddi, kwalunkwe reliġjon hija ħażina, ma twaslek imkien, hija sqaq illi fl-aħħar tiegħu hemm il-mewt. Ġesu però jgħid jien għall-bieb il-ħalliel ma jiġix ħlief biex jisraq u joqtol u jeqret, imma jien ġejt, u hawnhi il-missjoni tiegħu, jien ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u jkollkom aktar bil-kontra. Ġesu kien mibgħut mill-missier appuntu il għaliex l-umanità kienet f'mewt spiritwali, mifruda minn Alla. Pawlu fl-Efesin 2 li aħna konna maqtuwejn mill-ħajja ta' Alla bla tama barra mill-pattijiet ta' Iżrael. Imma fejn darba konna l-bot ħafna issa sirna qrib bid-dem ta' Kristu. Kif tagħna l-ħajja Ġesu Kristu? Billi miet għalina. Bil-mewt tiegħu għalalna lotja tal-Ispiritu Santu. Lotja tal-ħajja eterna. Ġesu ġie wkoll biex ikun id-dawl spiritwali vera tagħna. Bniedem kapaċi jkun intelligenti, nammettija. U nammira nies intelligenti fl-arti, fil-letteratura, f'dawn l-oqsma tax-xjenza, tal-mediċina. Wow! Bniedem kapaċi, jitgħallem. Però xin jiġi wiċċ imwiċċ malla u jibda jgħidlek min hu Alla u diżastru hemmhekk. U għami daqs talpa illi ma jafx fejn sejjer. Il-koll ħarġu barra mit-triq, kollha kemm huma jiswewx, m'hemmx biża' tal-loq qudiem għajnejhom. Ċivilment jista' jkun tajjeb il-bniedem, ċivilment jagħti prestazzjoni ta' kemm huwa edukat, Mr. Nice Guy u hekk jiġifieri. Tifhem. Il-qalb tiegħu hija mbeda minn Alla. Ma jridux il-Alla. Ma jridux. Jippreferi jkun Alla tiegħu nnifsu. Ġesu ġie biex jagħtina d-dawl spiritwali vera, ġie biex jgħidilna li aħna trab tal-art. Tafal. U fuqna hemm il-fuħħari li jaġinna u jsawwarna skont l-oġba tiegħu. Ġie biex jurina aħna fiex nikkonsistu u ġie biex jurina fl-aħħar mill-aħħar ir-realtà vera hija Alla. Alla Trinità. Alla Trinità li minnu sar ħolqien dak kollu lider u dak li ma jidirx. Ġesu ġie biex jagħtina perspettiva ċara. Ok, naraw perfett? Le. Ma fejn bniedem mitluf u għami, il-Kristjan issa għandu l-vista tiegħu ikkorriġuta. U aktar ma jsir jafu Ġesu Kristu, aktar id-dawl tiegħu iżernaq fuq qalbu. Ġesu tkellem fuq hekk fiġ-Ġwanni 12, vers 44, fejn jgħidilna illi min jemmen fija mhux fija jemmen, iżda f'min batni għal darbor dik in-nota illi mhux jien illi fetti li nagħmel hekk. Jien ġejt maħtur mill-missier. U min jara lili, jara lil min batni. Jien ġejt bħala dawl fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Għaw kull darba Ġesu qiegħed jagħmel distinzjoni ċara. Kull darba Ġesu jaqsam l-umanità fit-tnejn. Dawk li huma tiegħu, dawk li huma mexjin fid-dawl, dawk li għadhom fid-dlam. Jien ġejt dawl fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. U jekk xi ħadd jisma' kliemi u ma jemminx ma nagħmilx ħaq minnu għax ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja. Iżda biex insalva d-dinja. Kif salva? Billi tagħna d-dawl tal-ħajja. Salva billi finalment ħallas il-prezz illi kien impossibbli għalina li nħallsu personalment. Hija xi ħaġa tal-waħx ma tiftakar in-nies mitlufa fl-infern għall-eternità kollha mhux se jirnexxielhom li jħallsu d-dejn tagħhom kontra Alla.
Id-dnub tant huwa gravi, tant huwa traġiku illi l-bniedem ma jistax jagħmel tajjeb għalih. U għalhekk Ġesu meta ġie fid-dinja skont Lut 10 vers 7 Lill-Alla jgħidlu hawn jien ġeju Alla biex nagħmel ir-rieda tiegħek kif inhu miktub fuqi fit-tikbiba tal-ktieb. L-ewwel qal int ma rridx u lanqas oġbuk sakrifiċċji offerti maħruqin u sakrifiċċji għad-dnub ma offruti skont il-liġi. Għalkemm Alla ordnhom dak il-diversi sakrifiċċji. Ordnhom għal il-Mosè biex jgħallem l-Iżrael u kienu jsiru. Però essenzjalment l-Alla ma kinux jogħġbuh għax kienu ineffettivi. Tajjeb? Imbagħad qal hawn jien ġeju Alla biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Għalfejn ġie Ġesu fid-dinja biex jagħmel ir-rieda tagħna. Alla jista' jgħid illi iva f'did-dinja li ħlaqt wieħed għamel ir-rieda tiegħi kompletament, onestament, sinċerament. U dik l-istess tjieba ta' Ġesu Kristu, Alla jlibbisna bija. Aħna li nemmnu fih, aħna li ġrejna lejn Ġesu biex nsibu r-rifuġju tagħna kontra l-għadab tal-Alla fil-ġudizzju finali. Alla jlibbisna bis-sewwa bil-perfezzjoni ta' ibnu stess. Dik l-ubbidjenza perfetta illi Ġesu obda matul ħajtu, Alla jqisha, Alla jgħodda bħala l-ubbidjenza tiegħi. U dan huwa essenzjalment il-Vanġelu. Illi Alla jiġġustifika, Alla jiddikjara bħala ġust il-dawk kollha illi jemnu f'Ġesu. Hawn jien ġew Alla biex nagħmel ir-rieda tiegħek u neħħa tal-ewwel biex iwettaq it-tieni. Bis-saħħa ta' dir-rieda aħna tqaddisna bl-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Ġustifikati u wkoll mqazzina għal Alla, separati għal Alla. Alla issa jarafna bħala tiegħu. Dejjem bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. Ġesu laqat kiteb ktieb, laqat kważi ħarġ minn pajjiżu li meta kien għadu ċkejken niżluh l-Eġittu biex jipproteġuh. Kif qir. Għex ħajja qasira, pjuttost 33 sena. U l-influenza tiegħu hija tremenda u għadha tikber. Però issa fiex tinsab int f'din l-istorja? Fejn tidħol int? Fejn tidħol int? Il-ġrajja li qrajna f'Luqa. Marija u Ġuseppi niżlu Betlehem biex jinkitbu fiċ-ċensiment u kif kienu hemmhekk Alla fil-providenza tiegħu ħadem il-ħaġa biex titwettaq il-profezija ta' Mikea. U int Betlehem Efrata minn tix li żar fost il-bliet ta' Ġuda minnek joħroġ li mexxej, gvernatur li jira l-poplu ta' Iżrael. U appuntu Ġesu twieled f'Betlehem u l-istorja nafuha u hija storja illi jilna familjari magħha mindu qasbis konna għadna niftamna naħseb jiena minn momna. Dil ġrajja tferħek. Jew. Smajta ta' m'għandix għalfejn niġi l-knisja, għax din ħafa. Il-kwistjoni tferħek. Iġġelek toqmos bil-ferħ ġubilanti illi l-perspettiva tiegħek fuq il-ħajja tinbidet totalment minn ħajja ta' monotonija qed tara l-pjan Alla qed iseħħ fik u f'ta' madwarek. Għaliex meta l-anġlu ħabbar l-Evanġelju, għax meta qalilhom jiena nġibilkom aħbarijiet tajba, l-kelma Griega Evangelion, inġibilkom Vanġelu. Fisser bxara tajba ta' fer kbir. Din il-ġrajja illi aħna qegħdin nitħarġu fija, suppost jekk qegħdin nilqawha kif jixraq. Għandha tagħmilna mill-aktar ferħanin. Mhux ferħanin għax immorru nixorbu partying u tiżjien u da tista' ma żejjenx u tista' ma tagħmel xejn xorta tkun ferħan.
U il-frustrazzjoni ta' ħafna nies hija li aktar ma jżejnu, aktar ma jagħmlu, aktar ma suppost ikunu fahmin ma jkunux. Ma jkunux xorta waħda. Għaliex? Għax dik hija dak l-ferħ tad-dinja, diżappuntanti. Din il-ġrajja illi suppost għandha tferraħna fil-qalb. Dik ħaġa. It-tieni. Għal interess u kurzita qaddisa fik. Jew smajta u daqshekk bqajt f'livell ta' artifiċjalità, qatt ma ndenjajt li tfittex aktar li tistudja, li tfannat fil-font, ħatara l-ġmiel tagħha. Aktar. Meta l-anġlu ħabba l-raja kif irrispondew? Meta l-anġli telqu miħdejhom għal ġas-sema l-raja bdew jgħidu l-xulxin ħammorru issa! Sabet leħum u naraw dil-ħaġa l-ġratu li muli għarrafna. Ħamurru issa. Azzjoni immedjata. Il-Vanġelu jiddomanda rispons minn għanna, jiddomanda. Mi sempliċement stedina u tagħmel bija li trid u orqod fuqha u waħsibha ma forsi s-sena d-dieħla jew forsi meta l-koll toħroġ bil-pensjoni kollok iċ-ċans. Mhux hekk. Ħammurru issa. U jekk allura il-ħajja tagħna mhix qed tirrivolvi madwar din il-ġrajja, hemm xi ħaġa ħażina. Hemm xi ħaġa ħażina. Aħna nafu li Pietru qal intom tifirħu b'ferħ ma tfissirx hemm li glorja, u inti forsi qed tgħid imma jien m'għandix dak il-ferħ, żgur. Ħajtek mhix qiegħda ddur bħalma d-dinja tagħna ddur max-xemx. Il-ħajja tagħna hija Ġesu Kristu. U jekk allura m'intix qed toqrob lejh u qed tfittex u tara li inti qiegħed titgħallem kelmtu. Ħalli ssib dik il-libertà biex taqdi lil Alla mingħajr intimidazzjoni, mingħajr biża', mingħajr ma tipprova toġob in-nies. Dik it-tieni ħaġa. It-tielet u l-aħħar ħaġa. Din l-istorja tispirak biex issebbaħ u tfaħħar lil Alla. Il-għaliex l-istess ir-raja meta reġgħu lura jigglorifikaw u jfaħru l-Alla għal ħwejjeġ kollha li semgħu raw bħalma ntqalilhom. Il-fatt li r-raja irċivew tħabbira u appuntu meta marru preċiżament kif qalilhom l-anġlu sabu, it-tarbija fil-maxtura, mfisqija, eċetera, eċetera. Xi ħaġa timmeraviljak. Aħseb wara aħna illi tibda taqra t-Testament il-qadim mijiet ta' profezziji dwar Ġesu Kristu. Illi saħħew kif jista' jkun ma tkunx eċċitat, kif jista' jkun ma tirrispondix u tajt Alla ħalliq tiegħi. Int tajt każ tiegħi, int urejtni il-salvazzjoni tiegħek li int qajjemt quddiem il-popli kollha u qed tiddila miegħi meta stajt investajt u preżentajt l-istess aħbar lil miljuni ta' nies oħra li ma jafuhiex. Imma din l-aħbar laqtitni, irċivejta. U nibqa' qisni ħaxxa banana, qisni ma ġara xejn, ma fejn hu l-ispirtu tal-Vanġelu illi suppost jimbuttana l-qoddim għall-imħabba tagħna lejn Alla. Irċivejn Alla wimna, Alla sawwa fuqna l-imħabba tiegħu permezz tal-Ispiritu Santu mod li jenna. L-Ispiritu Santu li għal-aħħuna Ġesu Kristu. Din l-istorja għandna biex iva. Ngħixu ħajja ta' qdusija, ħajja ta' slim, ħajja ta' ferħ, fuq kollox ħajja ta' mħabba. Ta' mħabba. Lejn Alla, fuq bidjenza sempliċi għal kmandamenti tiegħu u bidjenza grata illi li ma frankajx l-istess sibnu. Ta' ħalina l-koll. Mela kif miegħu ma jtinix bxejn il-ħwejjex kollha Alla qed jgħidilna kollox ħajkun tagħkom kollox. Diġà tajkom l-aħjar li kelli ibli stess tajtulkom. U allura ma ntikomx l-univers, il-ġenna, il-ħwejjex tissa, ħwejjex li ġejjin. Alla jgħid anke l-mewt jagħtakom. Il-ħajja, l-mewt, il-ħwejjex tissa, ħwejjex li ġejjin, kollox u tagħkom għax intom ta' Kristu. U Kristu għad Alla. U allura bih iva għandna l-konfidenza li nersqu li Alla irroddu l ħajr kontinwament għal maħfra tiegħu
u kol għal privileġġ kbir li nistgħu ngħixu fil-preżenza tiegħu u nsejħulu Abba mis-siena. Kollu bil-ħila u bil-mertu ta' Ibnu Ġesu Kristu. Amen.